The local traveller would like to thank Ministry for Gozo, Visit Gozo, Visit Malta, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, Dahlia, and Arts Council Malta. Illum sa nirħila ġurnata li għawdex, ħafna huma dawk il-Maltin u anke l-barranin illi jiġu hawnhekk u jiddeċidu li qattaw ġurnata ġo Għawdex. Jiena lija personalment la ġurnata la ġimgħa u laqqas xahar huma biżżejjed biex nieħu gost u ngawdi dak kollu illi toffri Għawdex. Imma llum ħanipprova f'din in-nofsija li ġejja nara ma xiex niltaqa'. Tal-linja ferrovija li jirtid xenniġ b'għaw bil-mixi naru silċin għawdu l-ħajja mużrik barzi u ġrajja dragoni minn ta' kull is ħajja wahda għal-pinnis. Malli nasal Għawdex mill-ewwel inħossni nirrilassa u nidħol fil-holiday mode. Irħejtilha mill-ewwel lejn ir-Rabat biex niltaqa' ma' Stephen Cini, l-assistent direttur tad-Direttorat tal-Wirt Kulturali f'Għawdex, sabiex inżur iċ-ċentru tal-viżitaturi fiċ-Ċittadella illi għadu kif ġie inawgurat ftit ta' snin ilu. Waħda mir-rekomendazzjonijiet ewlenin tal-Master Plan kien li jitrasforma ġibjuni ta' żmien l-Ingliżi li kienu abbandonati f'ċentru tal-viżitaturi. U dan minħabba l-fatt li f'surveys passati kien qed juri li l-viżitaturi ma kienx qed ikollhom informazzjoni, interpretazzjoni biżżejjed fuq l-affarijiet li jaraw fiċ-Ċittadella. Kienu jiġu ċ-Ċittadella u ċertu informazzjoni li jixtiequ jekk ma jaqrawx fuq guidebook ma jsibux. Wieħed ma jistax jifhem ċittadella ħares lejha minn aspett ta' fortifikazzjoni biss jew ta' storiku biss. Imma ċittadella maġuna minn diversi aspetti. Għandek l-aspett naturali fejn hija sit ta' Natura 2000, għandek l-aspett soċjali, għandek l-aspett reliġjuż, il-Knisja Katedrali tinsab proprju fiċ-Ċittadella, fejn anki Santa Marija tiġġenera lejja ta' ħafna nies u tfakkreċ ħafna fuq l-amministrazzjoni taċ-Ċittadella. Hemm imbagħad jibqa' l-iktar forsi l-aspett storiku li l-fortifikazzjonijiet li darba kienu biex l-iskop tagħhom biex igerxu jew ibeżżgħu n-nies milli attakkaw iċ-Ċittadella llum il-fortifikazzjoni huma attrazzjoni biex iresqu n-nies tal-Ċittadella. Dan iċ-ċentru wieħed ukoll jista' jifhem it-trasformazzjoni li għaddiet minnha ċ-Ċittadella anki f'perjodu ta' mid-sena. Pereżempju minn-1622 għas-1725 fejn għandna hawnhekk dwejjed ta' Agripa Soldanis, miġiba minn manuskritt li għelitna ħafna meta kienu għaddejjin ix-xogħlijiet tal-proġett li RDF Forces. Fejn hemmhekk wieħed jista' jara jinnota l-arkati li jaslu għad-daħla l-antika taċ-Ċittadella. U meta konna f'dik l-erja ħadna aktar attenzjoni li ma nagħmlux sara lil-remains li seta' kien hemm. Qed nitbissem għax Stephen għadu kif qalli li sammur fil-vjaġġ ta' Ulisse għandu kun hawn Kalipso ħatajdli biex nidħol fuq dal-vjaġġ li kien għamel Ulisse jew miegħi.
darba kont għamilta l-partijin ta' Kalipso, ħanara tiġbaħniġ di. U għalejla ħielet fil-bahar nofsani, taħt il-gwiekel kollu xlal. Imma l-għallat fuq ix-xwik meta urissa vjaġġatur. Fi ftit minuti dan l-ispettaklu audio-viżiv jispjega l-istorja ta' din il-gżira u l-qlubija ta' niesa. Vera, daru li għajnija bidmuħ, emozjonajt ruħi nara. Ek, ma nafx, ma vera. Sfortunatament Għawdex kienet m'għandniex tifkira li tfakkar il-ġrajja makabra tal-1551, l-assedju ta' Għawdex, fejn il-popolazzjoni kif spjegajna qabel kaxkret kollha madwar 5,000 ruħ fil-jasar. Għawdex ħa madwar 100 sena biex reġa' jkopra mill-ġdid il-popolazzjoni oriġinali tiegħu. Għal Malta isa l-1565 hija d-data, għal Għawdex l-1551. Xorta, storja waħda pajjiż wieħed, imma Hija gżira, u għal-gżira hija maqtuħa bil-baħar u għandha wkoll l-istorja tagħha. U rridu nirrikonoxxuha. Rakkomandazzjoni oħra tal-master plan kienet dan l-imbirek bib. Ngħidu imbirek għax b'xi mod anki nasal ngħid kien issue jew komponent kontroversjali waqt il-proġett. Dan minħabba l-fatt li l-breach li saret, il-fetħa li saret fis-swar fil-1956 kienet saret biskop li l-istatut ta' Santa Marija tkun tista' toħroġ f'nar il-fesa tagħha matul it-toroq tar-Rabat. U dak il-privileġġ bl-ebda mod marridna innaqsuh lill-parroċċani li jiċċelebraw din il-festa. Ġie deċiż li jsir bib. Il-bib seta' faċilment forsi wieħed jagħmlu tal-injam kienet tkun iktar cost effective, imma il-periċ xtaq li min jasal hawnhekk u jaraħ l-ewwel darba ma jaħsibx li hemmhekk kien hemm xi bib oriġinali. U allura għamel statement modern, uża ħġieġ, uża l-bronz, uża l-parti ta' fuq fil-ġebla Maltija fejn matul okkażjonijiet diversi isir ftuħ f'dawn l-aperturi u anke f'Santa Marija l-istatwa tkun tista' toħroġ bil-libertà kollha. Mela nieħdu l-esperjenza tal-mixja tagħna issa fiċ-ċittadella. Issa jitkellmu l-emozzjonijiet. Iċ-ċittadella, jew kif inhi magħrufa wkoll bħala il-kastell, kien abitat sa minn żmien il-Bronż u jingħad li f'dan is-sit kien hawn l-Akropoli tal-perjodu Puniku Ruman. Fil-Medjuevu dan l-Akropoli ġie konvertit f'kastell li kien iservi ta' refuġju għall-Lawċin. Sakemm fl-1551 seħħet l-invażjoni ta' Għawdex mill-Imperu Ottoman. Bejn l-1599 u l-1622 dan il-post ġie trasformat f'fortizza. Iżda il-partijiet ta' Tramuntana ma tmissewx u għadek tista' tara l-forma medjevali sal-lum. Minn
hawnhekk wieħed jista' jara dera differenti ta' ċittadella, mhux il-bini klassiku ma r-rovini li waqgħu terremot ta' 1693 li semmejna u li ħafna minnhom djar qatt ma nbnew għaliex in-nies preferit tgħix l-barra miswar, ma kemmx biżgħa li jgħixu l-barra miswar, kemm il-Rabat u kemm villaġġi oħra, fid-djar iktar spazjużi u moderni. U dan il-punt huwa l-punt li jiġu ħafna heads of states, VIPs u ġvera biex taqturuhom. Mezz li kull min jasal iċ-ċittadella jasal sa swar u wieħed jista' igawdi il-panoramic views li jeżistu minn fuq Li is-swar. f'ġurnata mhux bħallum illum insertajna l-viżibilità mhijiex daqshekk tajba imma tista' tara sa sqallija li tiġi f'dik id-direzzjoni. Bejn l-2014 u l-2016 sar proġett ta' restawr u konservazzjoni, kif ukoll installazzjoni ta' dawl ġdid li ħaħsib ukoll il-fawna li tgħix fil-madwar u fil-fatt postijiet madwar iċ-ċittadella jinżammu fid-dlam biex ma jiddisturbawx kolonji ta' frifet il-lejl illi jagħmru fil-qrib. Proset tassew. Kemm ilek taqqax bil-ġebel? Inni l-aħħar 60 years ago, ġifieri kelli dawk l-14 sena, illum għandi 74. Min kien għalmek? Jien tallit ma' missieri number 1. U kanna ġewx Maltin, kienna ħareġna magħhom ukoll. Ejju, ilu li qed ngħid jien ilu iktar minn 60. Imma ġifieri inti ma kontx tmur skola jew tallimt ġo skola? Le, ma taħriġ ġa skola xejn, ftidu xejn. Però tħarriġna ma kienna tnejn Maltin, insomma. Kienu kontu tqattaw il-ġurnata magħhom. Ejja, żgur, ma jew ċertu saħat. Pereżempju, 14 sena kien għandimu l-iskola. Imma jien diġà kien inni xerba snin itħarreġ. Żgur, mela meta kien żgħira, ġifieri, missieri minn dejjem kemm fuq dan ix-xogħol. U bqajna mexxin. U tiftakarx kienet l-ewwel ħaġa li għamil tal-xi ħadd li ħalsek? Ifhem, diffiċli niftakar. Però naf li għamilt l-arma tal-Milan u frajta lil Silvio Berlusconi. Dik għandi l-iktar ħaġa qalbi, ja? Maġ baqa ħafna unis li għadhom qed jagħmlu. Snajja l-lum mhux is-sana tiegħi biss, kolunkwa snajja qegħdin jaqtaw lura. Għax it-tfalijiet illum tilajn iktar fuq l-iskola u fuq ħafna affarijiet. Imma li qalu li inti għandek in-neputi li qed dak ħarġu. mbagħad għandi t-tifel taħija, tajjeb ħafna jagħmel fireplaces, kollox jagħmel kollox, ja? Ġifieri għall-inqas għandna xi ħadd li baqa' miex naqra. Ejju. Spjega li naqra fuq is-snajja kemm toħodlok jien pereżempju biex tagħmel gallerija, biex tagħmel dal-ventilatura. Tittaħdem b'dan. Ġifieri għadelik naqra ftejt, ġifieri għax hemm hemmhekk minnu. Ġifieri kollox b'dawn u bl-idej, ja? Dik l-odda tiegħek. Ejju, dik l-għodda. Kemm intom biex tagħmlu pereżempju ventilatur? Ifhem, dak xi tkun fuqhom biss tagħmel pereżempju flok erba' tagħmel 5. Imma tagħmel wieħed jew tnejn, dak jieħdu iktar ħin imbagħad. U l-gallerija dik kemm dom biex? Gallerija dik fija xahar u nofs xogħol. 5 sat, 6 kuljum. Għax ma tistax tagħmel iktar għax. Inti għandek raġun. L-ewwel nett għandi żmien u t-tieni nett anke ifhem xi rid ngħid. Dak ix-xogħol irid il-patenzja. U tkun kalm,
u tkun taf xi tagħmel. Imma xtaq dan xogħol li Efemni. ħajtek. Jien din is-sena għetlek inni about 60 years ago, so. Imma għadni sal-ġurnata qasa tal-lum li sbaħsat li nqatta magħha. Apparti ma tiddevertix nitfa'. Mhux hekk? Imma l-gwadna Il-ġebla tal-Franza. xogħol jogħġobna ħafna. Ara għaw teħel il-ġebla. Għawa, mbagħad id-dawara ċinga. U jena ħaddimha bil-blodda. U din issir il-kolonna Din, mbagħad. ejwa, din tqatta kollox, diħla u ħirġa. U x'jgħidu Kellix dan? bidejn. Xogħol? Xogħol tat-torn. Ma u Kelli x'għajdu? 10 snin meta bdejt indawwar it-ton, kien għamil li ton żgħir missieri. Kont ndawwar ċombini, daqshekk. U affarijiet żgħar tal-ġebla. Kif kien Biex titgħallem. Mala. Min jaf kemm għamel hawn xogħol jiġri tiegħek? Oh, ma ilu, għattajdek don, għattajdek ilu fuq 60 sena, kont għaddi tifel zaħir. Giuseppe Pisman, ningrazzjak l-għajkna Tanti. u nawguralek li Grazie. tkompli tieħu pjaċir u tieħu gost b'dak xogħol li qed tagħmel. Niġen għatta sija unek u U għaddi li- naqra l-ħejn. ħajja waħda għal-pinnis. If you enjoyed watching my local travels around Gozo, then make sure to like, share and subscribe for more.